Ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma b'25% ħalla kull sena miljuni kbar fil-but tal-familji, l-industrija u n-negozji Maltin u Għawċin. Dan joħroġ minn statistika li tpoġġiet fuq il-mejda tal-Kamra it-tnejn filgħaxija mill-Ministru għall-Enerġija u l-Ilma Joe Mizzi. Miċ-ċifri pubblikati joħroġ kuntrast kbir dwar il-flus li kienet tiġbor il-kumpanija Arms fl-aħħar leġislatura nazzjonalista u dħul tagħha wara li traħsu il-kontijiet fil-31 ta' Marzu tal-2014. L-istatistika pubblikata tur il-waqt fl-2012 l-Arms ġabret mingħand il-familji u negozji kważi 446 miljun euro, fl-2016 id-dħul tal-Arms naqas ftit aktar minn 367 miljun euro. Dan ifisser li sena wara traħħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-familji u n-negozji Maltin tħallewlhom f'buthom kważi 79 miljun euro. Dan minn barra l-fatt li traħħis fil-kontijiet wassal ukoll għal żieda sostanzjali fil-konsum mill-familji u n-negozji Maltin. Fit-tweġiba tiegħu il-Ministru għall-Enerġija nnota wkoll li l-ammont ta' flus li l-familji u n-negozji kellhom jagħtu l-kumpanija Arms fl-aħħar tas-sena 2014 kien ta' 150 miljun euro. Huwa attribwixxa tnaqqis tal-flus miġbura mill-Arms għat tnaqqis fil-kontijiet tal-elettriku u l-ilma b'aktar minn 25%. Ir-roħs fil-kontijiet kien possibbli għall-investiment privat li sar fl-Malta, dan għal fatt li bil-Power Station tal-BWSC u l-Interconnector ma kinux biżżejjed biex jorħsu il-kontijiet. Din l-istatistika segwi wkoll rapport tal-Eurostat il-ġimgħa li għaddiet li wera li Malta għandha r-raba' l-orħos tariffi tal-elettriku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.